Skont it-tradizzjoni, żmien il-miliet huwa żmien il-ġabra, il-familja u l-ħbieb. U x'hemm miżbaħ milli tqatta' lejla tara pantomima mal-eżiż tiegħek? It-tim tal-Sinna tkixxef dwar it-tluħ ta' dan it-tip partikolari ta' teatru. Pantomima hija kummedja mużikali, hija tradizzjoni Ingliża li ħadniha ovvjament mill-Ingliżi li aħna konna kolonja tagħhom, fil-fatt għadha ssir ovvjament l-Ingilterra u anke f'ċerti pajjiżi bħal Malta li kienu maħkuma mill-Ingliżi. Ilha għaddejja l-ħafna snin minn dejjem niftakarha ġifieri, biss dal-aħħar snin jiena nista' mmur lura għal 30 sena anke bdiet issir pantomima bil-Malti. Jien niftakarni nieħu sem u nikteb il-kanzunetti għal pantomima il-fuq minn 30 sen ilu ġewwa l-Istitut Kattoliku. L-ewwel waħda li niftakar bil-Malti jidhirli kienet il-Miliet ta' Scrooge, jiġifieri, u mbagħad li jiena kont ipparteċipajt fiha, u mbagħad jiena kont ktibt il-mużika l-pantomima oħra flimkien ma' Joe Saliba li kien jisimha Fantasart, l-art tal-fantażija. Dejjem ipproduċejt bil-Malti. Jiġifieri l-Malti nħobbu, jiġifieri u laqqas biss naħseb li tħajja jew nista' nagħmel xi ħaġa li mhix bil-lingwa Maltija. Ovvja, dejjem ħassejt li hemm posta il-pantomima bil-Malti, però qabel ma ħadd jinfidi saret kienet 4 snin ukoll l-Istitut Kattoliku bil-Malti kien jipproduċiha ġew Kwatromani. Mbagħad dak iż-żmien ħattalaw, ġifieri mhux jiem li daħħalta bil-Malti, però dak iż-żmien kienet fil-bidu tagħha, però n-nies uriet li trida bil-Malti. Fil-fatt jur illum mhux dibis issir bil-Malti, ħafna qed isiru bil-Malti iktar milli jsiru bl-Ingliż fil-fatt. Dik turi li l-pantomima fil-Malti intlaqat tajjeb ħafna ġifieri. Hija tradizzjoni li għandek raġel li bes ta' mara. Dik hija xi ħaġa sagra biex ngħidu hekk. U mbagħad għandek il-ħażin u għandek it-tajjeb normalment. Finalment il-ħażin dejjem biex għalkemm fil-pintujiet li jkollu dominanza, finalment jispiċċa biex fl-aħħar jispiċċa fuq in-naħa tellieva. Ovvjament, però għandek ukoll il-liċenzja biex ngħidu hekk li inti taqbad storja tista' tibdel tħalli l-qafas tal-istorja, però tibdel minna dak li taħseb li hu l-aħjar li iktar li jista' joffrilek spettaklu. Ovvjament, satira u iktar ma tkun satira marbuta ma' affarijiet li kienu qed jiġru fil-mument fil-pajjiż, in-nies iktar tuħu pjaċir bihom. Politika speċjalment, u m'hemmx dak u ieħor, jiġifieri kulħadd jikola fil-pantomima u n-nies iktar titħaq jiġifieri taf taqsam bejn politika vera u bejn satira jiġifieri. Bħal kull rappreżentazzjoni teatrali meta tinkiteb mużika għal rappreżentazzjoni teatrali għandek hija xi proċess differenti ħafna minn meta tikteb kanzunetti ngħidu aħna normali tisma' fuq ir-radju, għax inti l-hawnhekk għandek varjetà ta' kanzunetti, ġeneralment għandek madwar 12 u 15-il kanzunetta. Dawn irid ikunu varjati, iridu jkunu fuq it-tema tal-pantomima li tkun. Ġeneralment l-istil tagħhom huma stil popolari ħafna għax inti l-pantomima hija festa għall-familja kollha, ġeneralment komika, għandek atturi u mhux kantanti wkoll, ġifieri bħad-dama pereżempju, għandek karatteristiċi differenti minn teatru u minn xi kanzunetta li tikteb għar-radju. Ovvjament, issir kważi parti minnek. Il-fatt li dal-aħħar 3 snin, 4 snin ngħid nieqaf tikber fiha x-xogħol għandi għajnuna kbira mit-tim ta' madwar jiġifieri, però xorta il-pis tħossu ovvjament. U li 4 snin però s'għadni ma rnexxielix nieqaf fil-verità għax kif tispiċċa waħda l-ewwel ħaġa kif tkun lesta minkejja li inti xorta ikollok dak il-perjodu speċjalment tal-rappreżentazzjonijiet bil-biża' li xi ħadd jista' jew jimradlek, ġifieri dawk huma kollha tensjoni, però tieħu pjaċir b'dak li tkun bnejt flimkien ma' sħabek
U kif tgħaddi tinsa li tkun ħlift li musta tagħmel aktar ġifieri, però ovvjament bħal kull ħaġa oħra tittasal dik il-ġurnata li lejt verament nieqaf. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.